L-Odwa tajba. F'xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu nilqgħukom għaċ-ċelebrazzjoni tas-Sija tal-Om. Ċelebrazzjoni Marjana illi l-Knisja tiċċelebra f'din l-Odwa ta' skiet u ħemda. Il-Knisja fil-liturġija tagħha minn nhar il-ħamis fil-għaxija bdiet liturġija waħda, liturġija li fetħet bit-tifkira solenni tal-aħħar ikla tal-mulej, ħamis ix-xirka fil-għaxija, komplet il-bieraħ il-ġimgħa il-kbira bl-azzjoni liturġika tal-adorazzjoni tas-salib u tintemm il-lejla bil-lejl qaddis tal-Għid, l-akbar u l-itwal lejl tas-sena, il-lejl li fih niċċelebraw il-qawmin mill-imwiet ta' Sidna Ġesu Kristu. Imma proprju waqt dawn it-tliet ijiem qaddisa tal-Għid, il-Knisja tiċċelebra wkoll f'din l-Odwa flimkien ma' Marija, Om Ġesu, is-sija illi fiha tfakkar l-istennija mimlija tama tal-Verġni Om Alla, illi mimlija diġà bit-tama tal-qawmien ta' bina, tistenna u tgħin lill-Knisja kollha tistenna il-qawmien mill-mewt ta' bina il-Għażiż. Ejja aħna wkoll f'dan l-ispirtu ta' sikta forsi tistgħu wkoll tinnotaw mhux biss id-dalma fil-Knisja fis-Santwarju ta' Pinu, imma wkoll is-skiet li jirrenja f'din il-Odwa. Ejjew nżommuh fil-qalb tagħna, skiet ta' stennija, skiet ta' antiċipazzjoni, skiet li l-liturġija anki bl-għajnuna ta' diversi testi sbieħ dal-għodu li huma mislufa wkoll mill-liturġija Biżantina kif kienet ix-xewqa tal-Papa San Giovanni Paolo II illi reġa' qajjem anke fil-Knisja tal-Punent din iċ-ċelebrazzjoni jenna ħalli nħejju l-qalb tagħna. Il-mulej illi miet għalina fuq is-salib biex jifdina qam mill-mewt sabiex ifakkarna illi d-dalma, il-mewt, id-dnub, ix-xitan m'għandhomx l-aħħar kelma. Iċ-ċelebrazzjoni ta' dalgħodu sejra titmexxa tas-soltu mill-isqof ta' Għawdex Anton Tewma u l-kor Skola Cantorum Jubilate taħt id-direzzjoni ta' Maruska Attart sejjer janima din iċ-ċelebrazzjoni. Inħeġġukom tieħdu sehem intom ukoll bl-għajnuna wkoll ta' testi illi se tkunu qegħdin taraw fuq l-iskrin, testi illi jgħinu bir-risposti tagħkom ħalli anke mid-dar tkunu tistgħu tieħdu sehem ħaj f'din iċ-ċelebrazzjoni. Il-viżwali se narawha wkoll Marija, mimli simboli. sejjaħtilna f'darek f'din l-Odwa. Inti li kont tant doċli għall-Ispirtu Qaddis. Ħajjiġi dal-istess Spiritu Santu ħalli ngħixu din is-sija fi profondità ħalli nifhmu kemm importanti il-fidi fil-mumenti tad-dalma. Il-ġimgħa l-kbira hija s-sija ta' Kristu, sija li fija wara li kien ħabb lil tiegħu li kienu fid-dinja, ħabbhom sal-aħħar billi joffra lilu nnifsu għalihom.
u għall-bnedmin tad-dinja kollha bħala vittma fuq l-artal tas-salib. Ħdejh kienet Marija taqsam miegħu fid-tbatija u fl-offerta tagħha. Sibt Lejl huwa s-sija tal-Omm, sija li fiha il-mara bint Sion, l-arusa u l-Omm tal-Knisja, għexet l-akbar prova tal-fidi u tar-rabta tagħha ma' Alla. Qalba kienet maqsuma bid-tbatija għall-bina maqtul u mitfun, għall-ingratitudni u l-infedeltà tal-poplu magħżul, għat-tradiment u l-abbandun tad-dixxipli l-aktar qrib tiegħu, għall-qalb ibsa tal-kotra li ma rriditx temmen li kellu jqum minkejja li kien ħabbar dan. Marija tinsab għaddejja mit-tentazzjoni tad-dubju, imma hija tibqa' wieqfa u tirreżisti b'mod erojku imqabbda ma' kelmiet ta' bina u mal-fedeltà tal-missier li jista' kollox. Hija ssir għalina Omm tal-fidi. Emnet meta ma setetx tara u ittamat meta kulħadd qata' qalbu. Għalhekk Sibt Lejl huwa s-sija tagħha li fija komplet dak li kien jonqos mit-tbatija ta' Kristu għall-ġid tal-Knisja. F'dak il-jum il-Knisja kollha inġabret fil-qalb tagħha ta' Omm. U mal-Knisja ninġabru u wardu it-tama u l-istennija ta' kull bniedem u tad-dinja kollha. Dan il-jum tas-Sibt li huwa bħala pont li jaqgħad il-jum tal-ġimgħa l-kbira mal-jum tal-Għid il-Kbir. Jgħaddi mill-qalb ta' Marija li f'isem il-Knisja mifdija bid-demm ta' Kristu tistenna ħerqana ir-ritorn tal-arus. Tistenna b'fidi u tama seb il-qawmien. Nitolbukom segwu fuq il-ktieb li jingħatalkom, sibu paġna 5. Amen. Fiħnintu mill-ġdid ġejna mnisla, b'tama sħiħa fil-qawmien mill-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu, lilu tifħir u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-bieraħ iċċelebrajna il-misteru tal-passjoni u l-mewt ta' Kristu. Illum Kristu jinsab jistrieħ fil-ġuf tal-art wara li wettaq sal-aħħar ir-rieda tal-missier. Iżda għadu mhux mitmum kollox. Il-passjoni ta' Kristu, ir-ras tal-ġisem, titkompla sal-aħħar taż-żmien fil-membri tal-ġisem tiegħu. Fil-Knisja ifeċċi lejt etern meta jerġa' jiġi glorjuż. Ninsabu f'mixja lejn dan il-jum u f'din il-mixja ta' tbatija Marija għandha l-ewwel post. Hija il-mara tal-fidi, il-mara tal-imħabba, hija l-Omm tal-ħajjin kollha. Il-jum tas-Sibt huwa jum ta' mistrieħ għal Kristu, huwa s-sija tal-Omm li tiġbor fiha nfisha il-Knisja kollha li qed issofri u tittama, titlob u tħobb l-uniku dawl fid-dlam tad-dinja. Fjamma ċkejkna tħeġġeġ fil-qlub għaliex ġiet nieqsa l-fidi tal-apostli
tad-dixxipli u tan-nisa fil-qawmien mill-mewt tal-imgħallem tagħhom. Ħuti, f'dan il-jum, il-fidi tal-Knisja tinsab miġbura fil-persuna ta' Marija għaliex hija il-mara tal-fidi. U biex nistgħu ngħixu magħha din is-sija tal-fidi tagħna, ejjew nitolbu lil Alla jaħsel dnubietna fid-demm ta' Kristu u jqawwi fina it-tama fil-fidwa sħiħa li huwa sejjer jagħtina. Missier Qaddis, int li ma frankajtx lil-libnek il-waħdieni il-passjoni u l-mewt biex jasal għal-qawmien. Lanqas ħlist lill-ommu l-Aziza mill-abbiż tad-tbatija u t-turment tal-prova. Ħajkollok ħniena minna. Mulej ħniena. Kristu imqiegħed ġo qabar u l-inżilt fil-qjan tal-art u ħallejt lill-ommok fl-akbar tentazzjoni tagħha. Imma li ħassejt il-fidi u l-imħabba tagħha jimxu miegħek li lemm il-qabar biex jajtu minn qabel il-qawmien. Ħajkollok ħniena minna. Kristu ħniena. Spiritu tal-missier u tal-iben, imħabba li bħal nar sajret il-vittma fuq l-artal tas-salib, li bdejt titqala twila u tadbatija tal-Verġni Marija biex issirhom l-umanità mifdija, li sejjaħ tal-ħajja bla tmiem lill-liben mitfun, ikollok ħniena minna. Mulej ħniena. Nitol. O Alla, erfu tiba bla tarf, li tant ħobb lill-bnedmin li tridhom jissieħbu ma' Kristu fil-pjan tiegħek ta' salvazzjoni. Għamel li ngħixu mill-ġdid ma' Marija, il-qawwa tal-fidi li għamlitna wliedek fil-mamudija u magħha nistennew bil-ħerqa seb il-qawmien bi Kristu sidna. Amen. Nibqgħu bil-wieqfa. Inti bis li fit-tard inti bis li jemmint
Noqogħdu bil-qiegħda. Il-liturġija Biżantina ta' Sibt Lejt tieħu xi fruż mis-Salm 118 u talternawhom b'antifoni. Dan is-salm irid juri l-ubidjenza bla kundizzjoni tal-iben u ta' Ommu Marija għar-rieda tal-missier. Il-wedijiet, iġbijat u l-profeziji isibu t-twettiq tagħhom fil-passjoni ta' Kristu, fid-duluri ta' Ommu li seħbitu u llum jitkomplew fil-Knisja. Il-għan ta' dawn il-fruż imsejħa troparji u li juru n-niket tal-Omm flimkien man-nisa qrib il-qabar ta' Kristu u hekk isseħħ il-profezija ta' Zakkarija. Jibkuh bħal wieħed li jibku lill-ibnu il-waħdini. Il-kant ħajsir b'dan il-mod. Il-kantur jgħid l-ewwel żewġ tifrus, imbagħad aħna mas-saċerdoti inkattaw it-tieni żewġ tifrus u l-antifona ikkantaw il-kor. Mxu fil-liġi tal-mulej flimkien Enin dawk li ħarsu l-preċetti tiegħu u li fitxu f'qalbhom kollha. Tiegħi fil-ħarsin tal-kmandamenti tiegħek flimkien imbagħad ma jkollix għax nisti la naħseb fuq il-kmandamenti tiegħek kollha. Jinżammejt kelmtek f'qalbi biex ma nidneb qatt kontrik. Imbirek jintmulej għallimni l-kmandamenti tiegħek. U il-preċetti tiegħek irrid naħseb u nżomm għajnejja fuq triqatek. Mandamenti tiegħek irrid nitaxxa qatt ma ninsa l-kelma tiegħek.
un twajjeb mal-qaddeja tiegħek. Għatini li ngħixu nħares il-kelma tiegħek. Iftaħ li għajnejja biex nara l-ġubijiet tal-liġi tiegħek. Imqarjek il-kbarat joqogħdu jqassu fuq il-kmandamenti tiegħek jibqa' jaħseb il-qaddej tiegħek. Il-preċetti tiegħek huma l-għaxqa tiegħek, huma jagħtuni l-parir tajjeb. Femni triqat tal-preċetti tiegħek biex naħseb fuq l-ġubijiet tiegħek. Fejt binniket erfani jien skont kelmtek. Mixħuta fi trappi ruħi, aħini jien skont kelmtek. Flimkien? Triqati u rejtek u intu weġibtni, għallimni l-kmandamenti tiegħek. Tinżel fuq it-jubitek mulej u salvazzjoni tiegħek il-weda tiegħek. Flimkien? Imbagħad nagħti tweġiba lil min jgħajjarni, għax jien nafda fil-kelma tiegħek.
Kull blaxkil fil-mixi tiegħi għax jien infittex il-preċetti tiegħek. Flimkien? U nitkellem fuq il-preċetti tiegħek u dimislaten u ma nistix. Jiddieħku bi għal-gburin għall-axħar, imma jien ma nitbieċ mill-liġi tiegħek. Flimkien? Niftakar fid-dirgriti tiegħek ta' dari, fihom u lejjin nsib il-faraġġ tiegħek. Il-lejl fismek niftakar mulej unħares il-liġi tiegħek. Flimkien? Dini il-barka li nisset lili u jina nħares il-preċetti tiegħek. F'din is-silta li ser nisimgħu, Alla jsejjaħ lil Abram biex joffri lill-ibnu. Dak li f'Abram kien ġbija, f'Marija kien realtà. Għaliex hija bimħabba aċċettat l-offerta tal-vittma imwielda minna. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Wara dawn il-ġrajja, Alla ried iġarrab lill-Abram u qallu, Abraham. U Abraham wieġbu, hawn jien. U qallu, aqbad lill-ibnek il-waħdieni li inti tħobb lill-Iżak u mur lejn l-art ta' Morija u hemm offrih b'sagrifiċċju tal-ħruq fuq waħda mill-għoljiet li jien se ngħidlek. U Abraham bakkar mas-sebħ, xedd il-ħmar tiegħu, ħadd tnejn mill-qaddejja tiegħu u lill-Iżak. Qata l-ħatab għas-sagrifiċċju tal-ħruq u qam u telaq lejn il-post li qallu bih Alla. Fit-tielet jum Abraham refa' għajnejh u lemaħ il-post mill-bogħod. U Abraham qal lill-qaddejja tiegħu, oqgħodu hawn bil-ħmar u jien u żagħżugħ immorru sa hemm u nagħtu qima u nerġgħu lura ħdejkom. U
U Abraham qabad il-ħatab għas-sagrifiċċju, qabbih fuq Iżak ibnu, ħaf idejh in-nar u s-sikkina u telqu t-tnejn flimkien. U waslu fil-post li kien semmielu Alla. U hemm Abraham bena artal u firret il-ħatab fuqu. U rabat lill-ibnu Iżak u qiegħdu fuq l-artal fuq il-ħatab. U Abraham mettidu u qabad is-sikkina biex joqtol lill-ibnu. U sejjaħlu l-anġlu tal-mulej mis-smewiet u qallu: Abraham, Abraham. U dan wieġbu: hawn jien. U qallu: la tmitx idek fuq iż-żagħżugħ u tagħmillu ebda ħsara, għax issa naf li inti tibża minn Alla u ma ċħadtnix minn ibnek il-waħdini. U għat-tieni darba l-anġlu tal-mulej sejjaħ lill-Abraham mis-semawiet u qallu: naħlef fuq ruħi, kelma tal-mulej, la darba int għamilt ħaġa bħal din u ma ċaħħadtnix minn ibnek il-waħdini, jien imbirkek żgur u nkattarlek sewwa lil nislek bħal kwikeb tas-sema u bħal ramel f'xatt il-baħar. U nislek għad jired bwieb l-edewwa tiegħu u jitbirku b'nislek il-ġnus kollha tal-art tal-li smajt minn kelmti. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lill-Alla. Inqumu bil-wieqfa. Meta jien berċni wellittek ma kontx naf bid-batija. Issa Alla tiegħi narak mejjed, sejf jinfidli qalbi. Għażi sibni u bil-fer fawarni. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Għażiż ibni u bil-fer fawarni. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għażiż ibni u bil-fer fawarni. Nodu bil-qiegħda. Inkomplu bis-Salm 118 li jurina kif l-ubidjenza sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib, twassal għal-glorja. It-troparji mimlija kollha tama iħabbru l-qawmien ta' Kristu. Marija, fisem il-Knisja, tgħid l-istennija b'ħeġġa fer għaliex lejt u fil-qrib. Idejk għalmuni u sawruni, femni u għalmitni l-kmandamenti tijek. Flimkien? Jarawni u jifraħ min għandu l-biża tijek, għax jiena tamajt fil-kelma tijek. Tiġi fuq tjubitek biex ikolli l-ħajja, biex il-liġi tiegħek jilaxqa tiegħi. Jistħu l-kborin li bil-qerqja ħarquni, imma jien naħseb fil-preċetti tiegħek.
Ninfena bix-xewqa tas-salvazzjoni tiegħek. Jien nittama fil-kelma tiegħek. Flimkien? Ejjew għajnejja jistennew il-weda tiegħek. U jien nistaqsi meta se tfarraġni. Ħafru l-kburin ħofra lija, dawk li ma jimxux skont il-liġi tiegħek. Flimkien? Sewa huma l-kmandamenti tiegħek kollha. Int meta bil-qerqi ħabtuni. Għal ftit ma irdunix minn fuq dil-art, imma jien ma ħallejtx il-preċetti tiegħek. Flimkien? Fit-tjieba tiegħek ħatini l-ħajja, u jiena nħares il-preċetti u tafhom. Ninsab imniket tal-aħħar mulej, għatini l-ħajja skont il-kelma tiegħek. Flimkien? Il-qamu il-qima ta' fommi u għallimni d-digriti tiegħek. Bedu minni intom nies ħżina biex inħares il-kmandamenti ta' Allah. Żommni skont il-weda tiegħek biex nibqa' ħaj. Ħallix bla temma tama tiegħek.
Ħajti wiċċek fuq il-qaddej tiegħek. Għallimni l-kmandamenti tiegħek. Flimkien jidmuq bħal-witi ġelben minn għajnejja. Għax ma jħassrux il-bnidmin liġi tiegħek. Tifnin il-ħeġġa tiegħi biex insew kelmlek l-edewa tiegħi. Flimkien il-weda tiegħek jien ippruvajta għalhekk iħobba il-qaddej tiegħek. Qalbi kollha ħanajatlek weġibni mulej. Irrid inħares il-kmandamenti tiegħek. Flimkien lilek insejjaħ salvani unħares il-preċetti tiegħek. Slim bil-kotra l-min iħobb il-liġi tiegħek, ma hemm ebda tfixkil għalihom. Flimkien nistenna s-salvazzjoni tiegħek mulej, unħares il-kmandamenti tiegħek. Ħatasal qudiemek mulej l-għajta tiegħi, għatini d-den skont il-kelma tiegħek. Flimkien ħajja sal qudiemek it-tħannin tiegħi, eħlisni skont il-wedat tiegħek.
Inqumu bil-wieqfa biex issa nilqgħu il-bxara tajba, bxara li turina sa fejn twassal l-imħabba ta' Kristu għalina. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Mis-sitt l-qoddim waqgħet dalma kbira fuq il-pajjiż kollu sad-9 sija. Madwar id-9 sija Ġesu għajjat bleħen qawwi u qal: Eli, Eli, lema sabaqtani, jiġifieri Alla tiegħi, għaliex tlaqtni. U minnu fih wieħed minnhom mar jiġri, qabad sponża mimlija bil-ħall, waħħalha f'tarf tal-qasba u taħ jixrob, waqt li oħrajn qalu: Stenna, ħa naraw jiġi xelja jsalvah. Imma Ġesu reġa' għajjat għajta kbira u rat ruħu. U wara, il-portiera tas-santwarju iċċartet fit-tnejn minn fuq s'isfel. L-art teżżet, il-blat inqasam u l-oqbra nfetħu, u għamu ħafna itzma ta' qaddisin li kienu mietu. Wara li qamu ħarġu mill-oqbra, wara l-qawmien tiegħu daħlu fil-belt imqazza u deru l-bosta nies. Iċ-ċenturjuni daw kollha li kienu miegħu għassa ta' Ġesu kif raw l-art titeżżes u jiġri dak kollu intlew bil-biża' li ma bħalu qalu dan kien tassew bin Alla. Hemmhekk kien hemm ħafna nisa jħarsu mill-bogħod, dawk stess li kienu mxew wara Ġesu sabiex jaqduh sa minn meta kien għadu fil-Galilea. Fosthom kien hemm Marja ta' Magdala, Marija om Ġagbu u Ġuseppi u għamur Zebedew. X'insar fil-għaxija ġie raġel għani minn Arimatea jismu Ġuseppi li huwa wkoll kien sar dixxiplu ta' Ġesu. Marant Pilatu u talbu il-ġisem ta' Ġesu. Imbagħad Pilatu ordna li natalu. Ġuseppi ħal ġisem u kefnu fl-iżar nadif, għedu fil-qabar ġdid tiegħu li kien ħaffer fil-blat. Gerbeb ġebla kbira fid-daħla tal-qabar u telaq. Iżda Marija ta' Magdala u Marija l-oħra baqgħu hemmhekk bil-qiegħda bis-swit il-qabar. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ġuseppi talab il-ġisem ta' Ġesu u poġġieħ f'qabar ġdid. Kellu joħroġ mill-qabar bħalma ħareġ mill-ġuf verġni tal-om. Urina, ja Om, lill-ibnek imqajjem mill-mewt. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Noqogħdu bil-qiegħda. Se nisimgħu issa silta mill-omelija tal-Isqob Girgor ta' Nikomedja li għex fis-seklu 9. Huwa jitkellem mill-Verġni Marija ħdejn il-qabar tistenna l-qawmien ta' bina. Waqt li fil-qlub tal-bnedmin tnislet id-dalma tad-dieqa tal-mewt, fil-qalb kollha tama tal-Verġni Marija jibda jżerna jum il-qawmien. Bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, il-kelma ta' Alla tnissel f'qalb Marija fidi sħiħa u stennija għar-rebħa ta' bina fuq il-mewt. Qari mid-diskorsi ta' Gregorju ta' Nikomedja Isqof. Ser nitkellmu dwar il-preżenza tal-om kuraġġjuża fuq il-qabar ta' bina. Fil-fatt, meta l-oħrajn kollha telqu lejn darhom, hi biss l-om mimlija bin-nar tal-imħabba u b'fidi u kuraġġ sodi baqgħet ħdejn il-qabar. Insiet l-ikel u l-irqat u bdiet idduq il-benna tal-qawmien. Għalhekk l-om kienet xut ta' dak li ġara qabel il-qawmien. Hi biss rat it-terremot ħelu u ta' faraġġ li qajjem il-mejtin ta' snin qabel u raqqat lill-assisa
li kienu mal-qabar. Għalhekk naħseb li lila l-ewwel li ngħatat l-aħbar tal-qawmien. Fil-fatt, bħalma ferħet fl-inkarnazzjoni, hekk qabżet bil-ferħ għad-dera u d-dawl ta' bina mqajjem mill-mewt. Kienet l-om, lila kienu fdati il-misteri tal-inkarnazzjoni. Issa lila biss il-mulej wera l-ġubijiet tal-qawmien. Lila għarrafa aktar milli għarraf lill-apostli u lin-nisa twajba, aktar milli setgħu jifmu l-anġli. Għalhekk, malajr u qabel kulħadd iddawlet bid-dija ferriħa tal-qawmien. Jixraq għalhekk f'dan il-jum ta' ferħ nibdew nannu ir-rat ta' ħajr li hija għanniet ħdejn il-qabar. Hija fil-fatt għaddiet fil-ġabra anterjuri iż-żmien ta' qabel il-qawmien, waqt li terġa' ġġib quddiem għajnejha u timmedita dan il-misteru kbir. Kienet titkellem ma' dak li kien wettaq il-pjan divin u fis-skiet kienet tgħidlu: Mulej, fin-natura tiegħek ta' Alla inti la tista' tbati u laqqas tmut, imma bħala bniedem batejt fin-natura tagħna. Issa tinsab fil-ġuf tal-art, int li ma tħallix id-dar tal-missier. Id-dinja kollha ma tistax tesa' id-divinità tiegħek waqt li qabar qed jalaq lil ġismek. Jilqgħuk ferriħa l-erwieħ tal-ġusti, banjiet ta' ferħ isejħulek feddej. Imdawla mid-dija tiegħek ixandru l-imħabba tiegħek għall-bnedmin. Uri lil dawk li jgħixu fid-dinja is-sinjal tar-rebħa tiegħek. Int li għax ma tidirx tinsab kullimkien, uri ruħek fi sbuħija li għandek. Imla l-art kollha bid-dija tal-qawmien tiegħek, iqaf fuq saqajk int li ma tistax tkun marbut fid-divinità. Stemba għalhekk int li tassess bla ma torqod matul is-sekli. U ddawrek bit-tifħir il-ġema tal-popli. Biex tidħol għal foqra tiegħek biex ixxerret il-qawwiet ta' kontrik. O xemx tal-ġustizzja, ħoll ir-raġġi tat-twelid ġdid tiegħek. Ħajjidru quddiem id-dinja id-dwal tar-rebħa tiegħek, ħatkun magħrufa minn kulħadd il-fidwa tiegħek. Ħajaraw il-foqra u jifirħu. M'hemmx li jien ukoll nara l-wiċċ li tant nixtieq tal-mulej. M'hemmx li jien ukoll nikkontempla iż-żbuħija tal-għaġeb tal-liben divin. M'hemmx li nara tqum il-glorja ta' Alla. M'hemmx li nisma' mill-ġdid il-leħen tiegħu isemma kliem ħelu u mimli grazzja. Bħalma fit-twelidek tajt l-ewwel lil ommok il-ferħ, hekk kidher lilha l-ewwel biex tħabbrilha il-ferħ tal-qawmien. Idrilha int li dejjem tibqa' magħna biex ma tħallinix nintrebaħ. Waqt li l-verġni esperta ta' Alla kienet qiegħda tkanta u titlob dan il-kliem, liben urija d-dija tal-qawmien. U peress li huwa dmir tweġġaħ lil ommok, huwa onora billi l-ewwel der lilha. Kien jixraq fil-fatt li tkun l-ewwel li tilqa l-ferħ tad-dinja dik li lilna ġabitilna il-milja tal-ferħ. I li lila ġew fdati il-misteri tas-sema, i li fil-passjoni ta' Kristu nifdula qalba bosta sjuf. Kien jixraq li bħalma kellha sem fid-dbatijiet tal-liben idduq minn qabel il-ferħ tas-sema. O Marija, illi kont l-ewwel waħda li rajtu u xandartu, imla lil qalbna bid-dija ta' Kristu, dawl l-aktar ħelu tagħna. Lilu il-glorja, l-unur u r-rattaħajr mal-Missier u mal-Ispirtu Santu, issa u għal dejjem. Amen. Jew għallum.
għal din l-okkażjoni. Nassistu għal dak li jiġri li żerrija meta taqa' fl-art u titħassar. Dak jisu l-mument tat-taħsir. Jisu l-mument ta' meta t-tarbija tkun fil-ġewf. Bid-dubi, bl-inċertezzi, bix-xewqat, bil-biżat kollha li ġib magħha sitwazzjoni bħal din. Qed ngħixu dan il-mument ta' skiet, ta' vojt. Imma kif it-nissejl ta' ħajja u dejjem b'xi mod jew bieħor akkumpanjat mill-imħabba. Tnejn li jħobbu lil xulxejn, anke jekk l-imħabba ma tkunx perfetta. Kif l-imħabba tagħti il-ħajja, l-imħabba hija l-kawża ta' tnissil. U kif l-imħabba tinissel lil bniedem mhux biss bioloġikament imma wkoll psikoloġikament. Hemm bżonn li t-tarbija, it-tifel, l-adolescenti, iż-żagħżugħ ikun akkumpanjat kontinwament, sostnut kontinwament mill-imħabba biex jikber f'persuna matura. U kif l-imħabba takkumpanja il-persuna minn din il-ħajja għad-dlam, minn din il-ħajja għaskiet tal-mewt. Ekku kol trid tkun l-imħabba li takkumpanja l-żerrija li titħassar, li takkumpanja lil dan il-moment ta' skiet biex miskiet toħroġ lajta tar-rebħa, biex il-ġisem mejjed isir ħajjir xuxtat. Ħafna drabi dan iskiet li qed ngħixu llum, iskiet li ngħixu ħafna drabi f'ħajjitna, meta nitilfu xi ħaġa jew meta nitilfu lil xi ħadd. Ħafna drabi dan iskiet ikun akkumpanjat minn diversi reazzjonijiet. Nistgħu nirreaġixxu billi nirrabjaw. Insibuha bitqila biex naċċettaw. Nistgħu nirreaġixxu billi nħossuna ħatja. Il-vojt, iskiet jinbidel f'sens taħtija. Stajt nagħmel xi ħaġa u ma għamiltiex. Mestni għamilt hekk, mestni rreaġixxejt mod ieħor. Jista' jinbidel dan iskiet f'amneżija, ngħix bħal fi stordiment. Qisu li ġara ma ġarax lili, imma lil xi ħadd ieħor. Nista' nbiddel dan iskiet f'ġustifikazzjoni, f'razzjonalizzazzjoni, mhux kulħadd irid jitlaq minn hawn, mhux kulħadd irid imut, wasal il-mument. Marija dalgħodu tallimna inbidlu s-skiet tagħna, inbidlu l-vojt tagħna fit-tama. L-imħabba maġuna mal-fidi issir tama. Marija llum tallimna il-lezzjoni tat-tama, it-tama fil-vojt, it-tama fis-skiet. Ma ninsewx il-luġieħ tan-nuqqas, luġieħ tal-vojt huwa l-wiċċ ieħor tal-imħabba. Ħafna drabi aħna nħobbu mhux bil-preżenza, imma bl-luġieħ tal-vojt. Bl-luġieħ li nħossu meta l-persuna li nħobbu ma dixem. Ejju ma nbidlux dan l-luġieħ tal-vojt f'rabja, f'ġustifikazzjoni, f'amneżija jew f'sens taħtija. Ejjew fuq l-eżempju ta' Marija inbidlu skiet ta' kull vojt li ngħaddu minnu fil-ħajja f'tama. L-imħabba maġuna mal-fidi issir tama.
Issa fit-tmiem ta' din iċ-ċelebrazzjoni. Xi nisa bħal dawk li marru biex jidulku l-ġisam ta' Ġesu se jitilgħu biex jagħmlu l-offerta tagħhom ħalli issa wara li noħorġu minn hawn jibdew minn issa noħorġu fiskiet mill-Knisja. Tibda t-tħejjija għall-akbar ċelebrazzjoni biex niċċelebraw l-Eid. Allura dan iskiet ikompli jakkumpanjana biex ħejjina għal dan il-ferħ tal-qawmien ta' Ġesu. Eżis ħuti. Din iċ-ċelebrazzjoni ta' talb li l-iskop tagħha huwa li ninaqdu ma' Omna Marija fit-tama tal-qawmien mill-mewt ta' Kristu Sidna tqawwina fil-fidi tagħna u tgħinna nisru. ċelebrazzjoni li ma jgħix ser tispiċċa issa, iżda ser tkompli fil-qadi tagħkom f'dan is-santwarju. Idilku bil-fwejjaħ, is-sedja, l-ambone, l-artal, il-fonti tal-Magħmudija li huma simboli qaddisa tal-ġisem ta' Kristu. Ħajjibda jitlibbes bl-isbaħ il-bies tal-festa dan it-tempju qaddejs biex il-lejla jkun jista' jilqa' b'mod xieraq il-miġja ta' Kristu rebbieħ fuq il-mewt l-arus tal-Knisja. Ħajħejji ruħu dan il-poplu qaddis ta' Alla bis-sawm tal-istennija biex f'dan il-lejl qaddejs jiċċelebra l-ikla tal-ħaruf bla teba l-Ewkaristija mqazza. Il-fidi tal-Verġni Marija iddawwar il-ħajja tagħna. Il-ħarsin tagħha ta' issieħeb il-mixja tagħna biex niltaqgħu ma' Kristu rxoxt. Amen. Kif għadu kemm ġie spjegat tajjeb ħafna f'dan il-moment xi nisa jitilgħu sabiex ilestu il-partijiet tal-Knisja għal ċelebrazzjoni tal-lejla, l-ambone, l-altar, postijiet eżies li fuqhom il-lejla tiġi ċelebrata il-liturġija tal-kelma u l-liturġija tal-Ewkaristija. Propju fl-aktar ċelebrazzjoni liturġika għażiża tas-sena. Nerġgħu niltaqgħu flimkien. Nibdew fit-8:30. U propju b'dan il-ġest liturġiku illi ikompli il-ġmiel ta' ċelebrazzjoni ta' dal-ħodu u jħejjina għal dik li se niċċelebraw flimkien bħala Knisja l-lejla waqt illi terġa' taqa' l-ħemda fis-santwarju. Propju din iċ-ċelebrazzjoni bdiet u tintemm fis-skiet bitkomplija mal-adorazzjoni tas-salib il-bieraħ wara nofsinhar u propju kif ukoll se naraw tibda iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla il-lejl qaddis tal-Eid. Ekku b'dawn ix-xejn sbieħ li qegħdin taraw qudiemkom, aħna naslu fit-tmiem din ix-xandira ta' dalgħodu. Llum sibt il-Eid flimkien ma' Marija taħt is-salib u hija tħares lejn il-ġisem mejjed ta' bina li jiġi midfun fil-qiegħ tal-art. Aħna nħejju l-qalb tagħna għal ċelebrazzjoni tal-Eid tal-qawmien tal-mulej mill-imwiet. Nistaxilu propju bħallum il-Papa Franġisku f'dan il-post fuq it-suntir tas-Santwarju ta' Pinu ipproponilna ġbija sabiħa ta' Marija Addolorata flimkien ma' Ġwanni taħt is-salib. Ġbija li hija mudell għall-Knisja kollha. Ejjew nżommu din iġbija wkoll fil-moħħ tagħna, fil-qalb tagħna, aħna u ngħixu is-skit il-kbir ta' dan il-jum tas-Sibt Qaddis tal-Eid. Din iċ-ċelebrazzjoni kienet animata minn l-Iskola Kantorum Jubilati taħt id-direzzjoni ta' Marus Kattart b'Joseph Camilleri fuq l-orgni.
jew aħjar fuq il-pjanu. Sadattant, nirringrazzjaw il-daw kollha li kienu maqodin magħna għal din ix-xandira. Mod partikolari, grazzi li radijiet komunitarji li naqdu magħna lilkom li segwejtuna fuq il-live streaming tal-paġni tad-Djoċesi ta' Għawdex u koll il-dawk li naqdu magħna permezz tat-televiżjoni. Aħna minn issa nixtiequlkom lejt it-tajjeb, lejt qaddis tal-mulej u nfakrukom ukoll li għada il-ħadd fil-għaxija fis-seba ta' fil-għaxija l-Isqof Antun Tewma imexxi mill-Knisja tar-Rajiet Tajjeb taċ-Ċawla il-lezzju divina fuq il-liturġija tal-ħadd qaddis tal-Għid. Lodwa tajba lil kulħadd.